Il-politika tal-gvern li jippjana mill-lum għal-għada u skont l-eċiġenzi immedjati mhix taħseb għal dawk fil-periklu tal-faqar għal bżonnijiet tal-vulnerabbli u għal faxxa tal-middle class li bil-miżuri tal-gvern sena wara oħra qed tkompli titnaqqar. Fl-aħħar snin f'pajjiżna rajna jolli rasu mill-ġdid il-faqar, bdejna naraw nies jorqdu barra u nies li ma jkollhomx saqaf fejn ipoġġu rashom. Illum dan għadu jikber u minn xi drabi ma baqax jagħmel aħbar tant kemm nies spiċċaw jorqdu barra f'xi ġnien fuq xi bank f'binjiet li għadhom fi stat ta' kostruzzjoni u f'binjiet abbandonati. Tarġa il-fuq hemm qatt akbar ta' nies li qed jgħixu f'garaxxijiet u f'remessi għax id-dħul tagħhom ma jagħmilx tajjeb biex jgħixu ħajja normali f'appartament jew f'dar. Dwar dan il-Gazzetta tal-Mument staqsiet kif dawk il-persuni li jaqilgħu madwar 1000 euro fix-xahar jistgħu iħallsu madwar 800 euro kera. Hemm oħrajn li biex ilaħqu mal-ħajja qed jidħlu f'numru ta' xriki perikolużi fosthom iċ-ċirku tal-użura biex jippruvaw ilaħqu mal-bżonnijiet tal-ħajja tal-uliet u mal-kerjiet. Il-Mument qalet ukoll il-fatt il-faxxa tal-faqar qed dejjem tikber hija riflessa wkoll familji li jabitaw taħt istess saqaf flimkien. Żewġ familji li jiddeċiedu li biex ikunu jistgħu laħqu mal-kera jgħixu fl-istess residenza partijiet komuni għaż-żewġ familji. Din it-tendenza li tieħla wkoll f'pajjiżna bħalma hija tendenza li daħlet ukoll u li qed tikber ta' familji li jispiċċaw jgħixu f'karavan imdaqqas jew f'kamra ħdejn il-baħar li oriġinarjament kienet maħsuba bħala l-vileġġjatura tas-sajf. Ċifri uffiċjali jgħidu li madwar 19% tal-popolazzjoni f'pajjiżna jinsabu jgħixu direttament fil-faqar jew fit-tarf tal-faqar. Fil-jiem li għaddew numru ta' persuni rikorrew għall-ikla tal-miliet mogħtija mill-Caritas fil-Kurja. Ħafna għadhom imorru jiġbru l-ikel tal-Unjoni Ewropea mogħti lilhom minn żmien għal żmien u l-Food Bank f'Malta wkoll għandu konkurrenza qawwija għall-ikel. Is-sinjali kollha jindikaw li minkejja surplus fil-pajjiż li qiegħed ikompli jiżdied u minkejja l-ħafna ftaħir mill-gvern dwar kif qed jiżdied il-prodott gross domestiku huwa mill-aktar evidenti li l-ġid mhux jitqassam sew fost kulħadd u filwaqt li l-faqar qed ikompli jiżdied il-faxxa tal-vulnerabbli u tal-batuti qed tkompli tikber.